Il-ġimgħa li għaddiet l-Speaker kien ikkonkluda li dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni lill-Prim Ministru fis-seduta ta' 30 ta' Settembru li għadda kien jikkostitwixxi ksur ta' privileġġ daw wara li Simon Busuttil kien akkuża lill gvern b'intħil politiku fil-konfront tal-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit brabta mal-każ John Dalli. Fid-diskors tiegħu waqt is-seduta tal-4 filgħaxija, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li kieku rrid se tagħmel libel il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil meta barra l-Parlament għadda l-istess kumment dwar l-idħil politiku, madankollu sostna li kieku għamelek xorta kienu jakkużawh li jrid joħnoq id-dritt tal-libertà tal-espressjoni. Il-Prim Ministru rrefera l-ħatra ta' Mart il-Ministru Konrad Mizzi bħala envoj tal-Gvern fil-Lvant imbiegħed. Fakkar kif il-kap tal-Oppożizzjoni nnifsu kien inħatar kap tal-MIC mingħajr se jħall applikazzjonijiet u b'deċiżjoni tal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien. Dan ġara wkoll fil-konfront ta' Richard Kakija Caruana, li wkoll intażel mingħajr sejħa fil-kariga li okkupa fi Brussell. Mingħajr ma semma ismijiet, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal f'każ fejn tifel ta' persuna prominenti immens fil-Partit Nazzjonalista nħatar konsulent ta' entità governattiva taħt l-amministrazzjoni preċedenti. Madankollu huwa qatt ma ħasel li kellu jattakkah għax jaf li huwa persuna ta' kapaċità. Waqt l-istess seduta saru numru ta' interventi minn kelliema tal-Oppożizzjoni fosthom minn Simon Busuttil li fost oħrajn akkuża lill-Prim Ministru li jrid jalaq l-Oppożizzjoni. F'interventi oħra waqt is-seduta tal-4 filgħaxija mid-deputati min-naħa tal-Gvern, Carmelo Abela qal il-kumment tal-kap tal-Oppożizzjoni ma kienx wieħed politiku iżda allegazzjoni serja fuq il-Prim Ministru. Joe Mizzi rrefera għal leġislaturi li għaddew u li fihom kontinwament kien hemm tentattivi biex l-Oppożizzjoni ta' dak iż-żmien tiġi ostakolata milli tippreżenta mozzjonijiet fil-Parlament. Id-deputat Deborah Xkembri sostniet li membru parlamentari ma jistax jaqbad u jgħid li jrid u qisu mhux xejn mingħajr ma jissostanzja l-allegazzjoni. Min-naħa tiegħu Owen Bonnici sostna li l-kap tal-Oppożizzjoni jaf li jagħmel illi telaq mill-Parlament u allura b'dil mozzjoni qed jipprova jsalva dak li jista' jsalva.